Dibattitu parlamentari dwar rizoluzzjoni fuq Malta imbutata mill membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazjonalista reġa kiexef l-attitudni ta' David Kaza u Roberta Mezzola. Attitudni li għal snin twal ratu għom ipoġu l-Malta fi ċentru tal-kritika Ewropea, iżda fl-istess ħin jipruvaw jattu innu qasijiet ta' pajizi oħrajn. Din id-darba kienu l-MPs minn pajizi oħrajn li saħan sitran notawdan. L-MP Sofi Indvelt mill-Grupp Renew li mux darba u t-tnej kienet The Malta, the the standards. It's true that we're talking here about Malta today because uh, the EPP did not want to have a debate on Greece. Dear colleague Rangel, there is a systemic problem with the rule of law in Greece. l u l-Grupp ta' Mezzola u Kaza u windvelt fakret kif pajizi uħrajn in ġurnalisti li saħan sitra l-mew tagħhom ma kienx investigat. Hawn il-membru tal-Parlamentu Ewropew Cyrus senġerer u kol tkellem dwar dan u fid debattu tuqam u għaffaċa l-MPs tal-Partit Popolari Ewropew dwar din il-realta. Fl-axar snin, in ġurnalisti fil-Greċja, fil-Olanda, fil-Slovakja u dawn bis fl unjoni Ewropea. U għallura kienem il-mistoqsija bin ħafna membri tal Parlament min galfain, il parlament Ewropew minn gruppi politiċi differenti għal fejn niddiskutu il-Malta bis. Ovvjament, Malta hija importanti, jridu naraw li sir ġustizzja jridu naraw li kunem reformi fil ġustizzja li kunem reformi fil-medja fil-protezzjoni tal-ġurnalisti, imma bżonni li naraw li dan isir fl-Unjoni Ewropea kollha. Il-Viċi Presidenta Soċjalisti u Demokratiċi u l-Membru Parlamentari Ewropew Elix Saġus Saliba sosna li l-unika aġenda li kellhom kaza u mezzura f'dan id-dibattitu kienet li jitfaw dellik kraħ fuq Malta f'livell internazjonali. Dan fil-waqt li jibqaw jinjoraw il-reformi li saru li fil-dibattitu saħan sitra kienu anke notati mill-Viċi Presidenta l-Komissjoni Ewropeja Vera Jurova. Dan it tip ta' aġir mu il-li fl-axar mill-axar Il-messagġtija kienu kolli jat jesponi l-grup tal-popolari fil-Parlament Ewropew għal-lipo tagħhom. il Illi meċċew rezoluzzjoni wahda fuq wahda kontra Malta eman bat fkasijuħor f f’-Gvern Konservattiv fil-Greċja maħmlu xej, ba' għaw siekta għanzi jopponew mill-li titla rezoluzzjoni wahda. Mela tajjeb, għal-Greċi l-PP laqqas rridu illi niddiskutu diskutu rezoluzzjoni wahda me ta' kelle fuq il-ġurnalisti imma fuq Malta għamlu 12 il-rezoluzzjoni fl leġislatura wahda bis. oħrajn <ħorrican> ma jisibux MP saħħom stess jaħdmu kontra pajizom. Aċki kieku hemm l-ok dwar bosta gvernijiet, il-Franċiza mil-partijt tal-ħodor Gwendlin Delbo Corfield il-notat kif għatma tella u diskussjoni dwar il-Greċja jew il-Bulgarija. It seems that so we never have the time or the opportunity to have a public scrutiny in depth On the situation of rule of law in other countries, like Greece or Bulgaria, for example, high level of corruption, very big threats for journalists' situation, so why is that? Fil-fat, meta mezzu laħarġetun a l-gvern bulgaru kontra l attivisti ċivili, tlaqmet min nom stess bħala Mrs. Mafia, u dan kollu fil-waqt li fuq Malta jisiru għallegazzjoni jitfolots. Il-membru tal-Parlament Ewropew, Jossian Kutajar, għalet li jatt jitres u rizoluzzjonijiet li jowma jirikonoxuġ dak li dġasar jowma mibnijin fuq nofs fatti. Ju essenziali li nirrikonoxu dak li dġa sar f'pajizna. La li xreġa kellna ċiklu iħor ta' spekulazzjoni u nofs fil li sen kunu għet nifvotaw fu għaw da ċettabli. Importanti li nirrikonoxu li baħanna iktar hidma xinwet wet u fdal qasam anke fejn titħol protezzjoni tal-ġurnalisti izdir li du nirrikonoxu dak li ġasar. Minnaħati tijaw il-membru tal-Parlament Ewropew Alfred Sant kiteb li il-Parlament Ewropew mandu ċikunem għal-debattiti partijġani dwar Malta li ma jwasslu għal-imkien. Aktar u aktar f-periodu fejn din l-istituzzjoni missa għed t fuq l-atroċitajiet li għaddejjien fil-vant nofsani.